Merħba, illum nixtieq nitkellem dwar suġġett fundamentali għall-fidi tagħna, il-Knisja mhijiex NGO. Din mhijiex frażi provokattiva, imma verità essenzjali dwar x'inhi l-Knisja u x'inhi l-missjoni li tagħha Kristu. Skont id-dottrina Kattolika, kif ġie mfakkar minn Benedittu 16, Kristu stabbilixxa Knisja waħda li hi kemm viżibbli kif ukoll spiritwali. Din il-Knisja ssib il-milja tagħha fil-Knisja Kattolika, immexxija mis-suċċessur ta' San Pietru u mill-isfijiet f'komunjoni miegħu. Il-Knisja għandha natura definita u li ma tinbidilx. Hi waħda qaddisa, kattolika u apostolika. Imma x'inhi l-missjoni vera tagħha? Il-Knisja mhijiex imsejħa l-ewwel nett biex issolvi l-problemi kollha soċjali tad-dinja. Għalkemm il-karità nisranija twassala dejjem biex tgħin lil min hu bżonn, il-missjoni ċentrali tagħha hi li twassal il-messaġġ salvifiku ta' Ġesu Kristu u permezz tas-sagramenti twassal lill-bniedem biex jikber fil-grazzja t'Alla. Fi kliem sempliċi, il-Knisja teżisti għas-salvazzjoni tal-erwieħ u għall-ħajja ta' dejjem, b'viżjoni li tmur lil hinn minn din id-dinja. Min-naħa l-oħra, NGO hija entità mingħajr skop ta' qlieħ, indipendenti mill-gvern li taħdem fuq livell filantropiku, kulturali jew soċjali. Ħafna NGOs jagħmlu ġid reali u konkret, imma oħrajn iġorru magħhom aġendi ideoloġiċi jew politiċi li jistgħu jkunu direttament kontra l-valuri insara, bħall-attakk fuq il-familja naturali, il-proprjetà privata u l-ordni soċjali mibni fuq il-Kristjaneżmu. Il-periklu kbir fi żmienna u l-moderniżmu li San Piju l-10 sejjaħlu s-sintesi ta' kull ereżija. Dan jipprova jadatta l-fidi għas-sensibilitajiet ta' żmien billi naqqas jew saħħansitra ineħħi l-element sopranaturali tagħha. Skont din il-mentalità, il-Knisja trid tagħmel sens man-nies tal-lum, tiddijaloga mad-dinja u tiġbed aktar nies lejha. Imma jekk il-Knisja taċċetta din il-loġika, titlef in-natura tagħha stess u tispiċċa NGO oħra, sekolarizzata u ideoloġika, aktar attivista mill-istrument tas-salvazzjoni. Għalhekk hemm bżonn urġenti ta' kontrarivoluzzjoni spiritwali, ritorn għal dak li hu Alla u għar-restawr tal-ordni nisrani u għall-paċi ta' Kristu fis-saltna ta' Kristu, kif jgħid San George Preka, dak li mhux etern mhu xejn. Jekk il-Knisja tibqa' fidila għall-missjoni tagħha, tibqa' mhux NGO, imma mezz li biħalla jsejjaħ lill-bniedem għal ħajja ta' dejjem. Grazzi.